Lawkom lura l-program tagħna 12 to 3 u grazzi tal-intom qed tissegwuna fuq l-istazzjon nazzjonali ta' pajjiżna. Il-Mall Television Song Contest, kif ngħid kull ġimgħa m'għandu bżonn l-ebda introduzzjoni, jiena nkun looking forward għalih mill-ewwel tas-sena, diġà nibda naħseb meta l-Eurovision issa fit-tlieta ta' frar dal-waqt naraw il-kontestanti kollha fuq dak il-palk tant imstenni u naraw min ħajkun dik il-persuna li tippreżentana għal Eurovision ta' din is-sena. Magħna llum għandna lil Petra. Kif inti Petra? Alright jiena. Grazzi ħafna tal-li l-qajt li s-sizzina tagħna u ġejta hawnhekk magħna. Kif insejjel bil-preparamenti? Tajjeb, imma ħafna, ikun hemm ħafna ġen. Titqis li jiena naħdem fil-ħodu wkoll allura il-ġurnata kieku nista' nġebbida like minn flok 24 hours. Ħafna nagħmilha. Qabel ma nsaqsik mistoqsijiet u għandna ħafna mistoqsijiet hawnhekk għalik biex naraw bil-preparamenti kif insejjel, nixtieq li naraw il-video tiegħek. Naraw flimkien? Iva. Naraw dal-video ta' Petra. Il-Malta Eurovision Song Contest qed jitwassal lilek bil-kollaborazzjoni ta' Hamilton Travel, 202 Jewelry, Esplora, Mafre MSV Life. That was amazing. Evolution, Petra, vera ġbitni il-kanzunetta, kif ġiet, kif inspiratek? Mela, jien bażikament kien inni 4 snin wieqfa biex nagħma ma nidher imkien, ma nieħux sem, fimt? U bażikament Evolution bdiet ċempilt ovvjament lil-Eltin u Muxu għax qed naħdem magħhom. Nsellmulhom minn hawnhekk. U tul dawn l-4 snin bażikament jiena għaddejt minn ċertu struggles illi ħaduni l-bot mix-xena, ġifieri true personal experiences. Experiences.
U indunajt kemm jien ġejt ilhom ġurnata persuna b'saħħti bis-saħħa ta' dak kollu li għaddejt minnha. Allura evolution ġiet hija l-evoluzzjoni ta' persuna li true struggles mid-batijiet kollha li tista' tgħaddi persuna tinduna kemm tista' tiġi persuna b'saħħitha u l-persuna li ġejt jien llum. Wow, that's a very powerful message behind the song. Ġifieri, minħabba l-esperjenza li għaddejt minnhom li forsi ma kinux jaqshekk pożittivi f'dak il-moment. Le, ma kienu pożittivi xejn, però minflok kisruni ġabuni l-persuna li jien llum. Every cloud has a silver lining, kif jgħidu bl-Ingliż hekk. M'għandek biex titfal ukoll u hekk u forsi nistgħu nsemmulhom minn hawnhekk. Timothy u Faith. Timothy u Faith. U naf li l-mami tiegħek ukoll tkunet tagħna probabbli bħalissa u tik ħafna ħafna support. Kisimha l-mami? Rita. Rita nsemmu. Daddy u kulħadd u hija koll. Il-familja kollha. U bdejna nitkellmu infatti waqt li bdejna naraw il-kanzunetta tiegħek kemm importanti li jkollok is-support. U żgur jiena minħabba li ovvjament għandi l-ħajja normali bħal kulħadd naħdem fil-għodu. Rrid nagħmel l-affarijiet kollha preparamenti tal-festival u hekk kollox wara l-ħin tax-xogħol. Allura bil-fors il-mami konstantli ma' tfal toħod li ħsiebhom. Mela, qabel ma nħallok titlaq irridu nlagħbu din il-famuża logħba li sikurajt jistennew kull ġimgħa meta jgħod jaraw li l-kummedja jgħodu jitqgħu bija. Anke bija ħajja. Nista' nsorgak ħafna iktar bija. Fejn jiena ħankun qed niħħamja għalhekk kanzunetta. Inti ma tkunx ħattaf x'inhi l-kanzunetta, tittaq tal-kanzunetta x'inhi. Ħana tolbok tal-għajnejka lissa, ħalli kun nista' nuri l-telespettaturi l-diskatija x'inhi, nibdew di, forsi nista' nagħmlu close-up fuq għadi jekk iġobkom, ħalli nista' ddar hemm hekk qed jaraw right proset u dik hija l-kanzunetta. Naraw il-kameraman kollha qed iħarsu lejha, ġew qed jaħseb kif ħanibda nkanta din il-kanzunetta. Forsi darba nqabbad lilu biex iġi hawn flok jagħmilha. Mela, tlaqna lesta. Tlaqna. Lesti ruhek. Għamilx il-warba. Ma jimportax laqas jiena għamiltu. Kunċet nistenni għandi. Bada, tlaqna. I will always love you. Yes! Sibta trik ta' din il-logħba, taża l-iktar diski sempliċi li jeżistu fid-dinja. U hekk għal inqas inku imma dik hija l-ogħla tiegħek. Mela, inti jmiss, inti ħana l-għajnejja sa jiena. Għana l-għajnejja, uri l-kamera għoddimek il-kanzina tijak. Nispera miġ da' sekk diffiċli. Għat nismaħna daħam il-kamera krotana u għek dewk mumma sinjali tajbin xej. Nista' nifta għajnejja? Tajja. Ija. Bħadar, blanki għajti sekonda. Aw, mhux ħamti damti xi. Bam! Black sheep! Dama black sheep! Have you any wool? No. Ba ba diki ba ba. Twinkle twinkle! Skużawni, jiena hawnhekk jiġifieri il-kamera krutana hawnhekk qed immutu bid-daħ jiġifieri u jien kont konvint li kien baba black sheep. Imma l-istess isa u baba black sheep twinkle. Ma jemx. Baba Black Sheep. Għet jajdu li għawek għaj kastigaw li għamlu li ġimatejna l-baby TV kull jum. U għallu li mux għallu uħrux minn ġoħad din il-kamera. Twinkle, twinkle, baba Black Sheep. Disastro. Għet terbaħ inti 1-0. Mela, għana ċansa liħor. Ejja. Kont konvinti kien baba Black Sheep. Nella għajnejja. Nella għajnejk. Ok, tlaqna. Ok, sorry, ġa l-għajni, kan ġa għone ġentilu, għax marra u jissew. All right, mela, fess nistalam l-close-up taħħa biex jarawa, proset. Ok, ok. Jien ma nax kif għan iħħam jadi. U għazilta jien. Għalfej għazilta. Għafta ċob li t-disk. Ok, kikun nistalam movement, tkun eħfef, ma nistawx, mela. Thriller, Michael Jackson. Yes! Lalo Petra, you're a fantastic partner. Ullejt li l-moral illum. Zik ta' baba Black Sheep, aw, twinkle, twinkle. All right, għana l-għajnija. Dik Mela. Eja, forsi ma tax kif. Somma, eħfef minn twinkle, twinkle, little star, ma nafx tista' tkun, ġifieri. Problemi għandi. Tista' tiftaħ għajnejk. Xie pjeċi jidis maħt eħħam, jo? It's
Dik jew. Imma, intik bit-Ċiniż. Ma nistax neħam jeta jibda għazek naf. I don't know the song is called. Stay with me, Sam Smith. Sam Smith, I love that song, I love it. Sam I Smith, him. Naf li palli sekwet segwina, diskuza għek ma Sam Smith. Kandu bżon xie backing vocalist. Da Sam Smith, u ġifiri. Kolla bżon backing vocalist xie ħamer. Taffil, inti le. Mux inti. Petra, grazie tal-li kon sports u komplejt li. Jiddispieċini kellek taddim indi tortura, tal-li tismali li neħħamja. Għat pieċir. Mpala ma nofri l-kulfat, ma nofri l-li kek dakken għart kun forsi kollu bżonċi backing vocalist jina. Najd l-ek, ta'. Ma nofri mux għandaj. Petra, grazie u nawgur għalek li inti t-mur. Grazie immens. Ma nafx jekk forsi qabel ma nagħlqu forsi għandek xi messaġġ li tixtieq tagħti lil dawk in-nies li qed jarawk hemm barra li fit-tlieta ta' frar jista' jivvotawlek u bis-saħħa tagħhom inti tkun qed tista' tirreprezenta l-Malta fil-Eurovision Song Contest. Se saħħa nisdem il-kamera ta' quddiemek fejn għandek il-ġew hemmhekk. Nixtieq ngħidilkom biex tarawna fit-3 Febri għax ħanatu mela. Arawna għax ħanatu show tajjeb ħafna, ssapportjaw lit-talent lokali importanti ħafna, nispera li s-song tiegħi toġobkom u nispera li tasal f'qalbkom għax għandha messaġġ il nixtieq li verament jasal. Thank you ħafna tas-support. Nixtieq ngħidlek ukoll kemm namira l-fatt kif diġà semmejna qabel li inti taħdem full-time job li inti qed tagħmel l-anxol tiegħek ta' kantanta wkoll. Qabel ma nagħlqu il-messaġġ li għandkom hemm barra min mhijiex sigrit statali li jkun hemm ħafna nies li applikaw biex jieħdu sehem fil-Eurovision Song Contest. Dawk in-nies li forsi applikaw u ma rnexxilhomx jaslu sal-post finali. Il-messaġġ tagħha il-messaġġ li inti tista' forsi tagħti lil dawn il-nies. Il-messaġġ ħudu dan iż-żmien biex intom timmaturaw bħala artisti biex meta terġgħu taddu minna li tapplikaw u taslu u finalment tkunu hemmhekk, tkunu aktar b'saħħitkom. Dik hija. U koll naħseb messaġġ li nistgħu nieħdu minn Petra li hija nieħdu kull esperjenza bħala tazza nofsa minn li hija mhux nofsa vojta. Kull esperjenza ħażina tista' tirriżulta f'esperjenza. Kull ħaġa fiha l-pożittiv, kull esperjenza ħażina tista' tasara u minna joħroġ il-pożittiv dejjem dejjem. Proset. Petra, grazie immens, nawgur għalek. Grazie. Mela, naddu issa għandna l-oħra tal-istudio tagħna fejn se niltaqgħu ma' artisti ieħor. Mhux artist li kanta, imma u xejn. Imma mingħajru ta' xi artist li għandu talent kbir. Robert, kif inti l-ewwel nett? All right, imħabtin. Imħabtin biżi ħafna għalhekk. Bdejna l-wirja llum. Bdejtu l-wirja llum, proset.